Ir-rakkont qisu kważi xena ta' film, daħlu fil-lukanda, għamlu pistola ma' rasi receptionist, ħadu flus kontanti iżda ma kienx biżejjed, ridu aktar sakemm l-impjegat żgiċċalhom u anke huma kellhom jaħarbu mill-post. Dan huwa r-rakkont tal-hold-up li seħħ ftit qabel nofs il-lejl meta żewġ ħallelin daħlu fil-Windsor Hotel ta' Taslima lebsin crash helmet u barba tan-nar f'idejhom. Malli daħlu fil-binja l-ħallelin sabu l-receptionist Indjan ta' 29 sena residenti San Pawl il-Baħar illi min għandu ħadu xi flus li kienu fl-istess reception. Wara li tom il-flus kontanti, il-ħallelin ordnaw lill-impjegat sabiex joħodhom fis-solar fejn jinżammu l-flus fil-waqt li bdew jedduh bil-pistola ma' rasu. Il-pulizija fi stqarrija uffiċjali spjegaw li kif il-ħallelin kienu sejrin lejn dan is-sular, ir-raġel irnexxielu jaħrab, issakkar f'kamra u ċempel għall-għajnuna u kif rawek il-ħallelin ħarbu mill-lukanda bil-flus li kienu serqu mir-reception. Jidher li l-impjegat sofra minn xokk qawwi iżda ma kellux feriti. Bħalissa għadhom għaddejjin tfittxijiet għal dawn il-ħallelin li għadhom maħruba, l-identità tagħhom ma ġietx żvelata. Il-Maġistrat tal-Assa Antwana Ġusbonnici ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin fejn fost l-oħrajn qed jiġu analizzati filmati minn kameras tas-sigurtà. Il-management tal-lukanda qed jassisti lill-Pulizija.